Ir-reklamazzjoni tal-art tista' tkun tajba għal pajjiżna, dan jekk issir fid-direzzjoni tajba u jekk isiru wkoll l-istudji neċessarji kollha. Għal dan il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u r-Restoranti Paul Buġejja f'intervista li kellu fuq il-ġurnal The Malta Independent on Sunday. Buġejja qal li jekk f'pajjiżna noħolqu xi ħaġa mix-xejn li titqies bħala emblematika, din tista' tattira aktar turisti biex iżuru pajjiżna. Żied jgħid li pajjiżi bħal Dubai mir-reklamazzjoni tal-art irnexxielhom joħolqu marka. Permezz tal-ħwienet kbar li nfetħu f'Dubai wieħed jista' jżur dan il-pajjiż għall-kummerċ tiegħu għax kieku ma kibirx il-kummerċ, it-turist meta jżur dan il-pajjiż jara d-deżert biss. Paul Buġejja qal li f'pajjiżna m'għandniex naħdmu biss għat-turisti, iżda għandna naħdmu għaċ-ċittadin Malti wkoll, għax jekk wieħed jagħmel xi ħaġa tajba lih, awtomatikament issir ukoll xi ħaġa tajba għat-turisti. Il-Gvern għandu f'moħħu ħafna proġetti għal reklamazzjoni tal-art u skont Buġejja dawn il-proġetti jistgħu jżidu x-xogħol u l-potenzjal biex aktar nies jaħdmu f'Malta. B'hekk it-turist ikun jista' jesperjenza aħjar il-prodotti innovattivi Maltin f'pajjiżna.